L-editorjal tal-ġurnal The Times faħħar ir-reviżjoni fil-policy tal-pompi tal-fuel li ħabbar il-Gvern ftit tal-jimilu. Id-dokument imsejjes fuq 10 bidliet prinċipali jitkellem dwar limitu massimu ta' numru tal-pompi tal-fuel f'Malta u f'Għawdex fil-waqt li l-pompi mhux se jkunu akbar minn 1000 metru kwadru. Fil-fatt id-daqs tal-massimu tal-pompi se jitnaqqas b'2000 metru kwadru hekk kif oriġinarjament il-massimu kien jitlaq għal 3000 metru kwadru. Il-policy l-ġdida tgħid ukoll il-pompi eżistenti u li qed joħolqu impatt negattiv fuq l-ambjent biss jistgħu jiġu kkunsidrati għal rilokazzjoni. L-editorjal tal-ġurnal sostna li din il-policy ġdida involvit deċiżjonijiet għaqlin li se jwaqfu l-abbuż. Fost dawn l-editorjal semma wkoll kif kruċjali f'din ir-reviżjoni kienet ukoll id-deċiżjoni li din l-istess reviżjoni tkopri l-applikazzjonijiet pendenti kollha li hemm sa issa. L-editorjal kellu wkoll klim ta' tifħir għall-Gvern u l-Ministru Aaron Farrugia li fl-ewwel jiem tiegħu bħala Ministru għall-Ambjent qed iwettaq il-bidliet ambjentali meħtieġa, bidliet li jiġdu l-bilanċ li wieħed il-Gvern bejn l-iżvilupp u l-ambjent.